Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija biex jiddefendi deputat Tony Abela li ma ddikjarax kumpanija ma' traffikant ta' droga, deputati nazzjonalisti ma kinux komdi jikkummentaw dwarha, deputat wara ieħor bdew jevitaw id-domandi tagħna. Dik li Tony Abela ma jiddikjarax kumpanija li kellu ma' persuni kriminali. Aċċettabbli iva jew le? Għaliex taħseb li Tony Abela ma ddikjarax il-kumpanija li kellu ma' persuna kriminali? Ma fimx il-mistoqsija. Għaliex taħseb li Tony Abela ma ddikjarax fl-assi parlamentari kumpanija Tony Abela tal-Partit Nazzjonalista? Ma nafx fuq xed titkellem sigurina. Jina nafx niżilt jien fid-dikjarazzjoni tal-assi, ma nafx niżel ħadd ieħor, grazzi. Dwar Tony Abela tista' tarhom ukoll ma niżilhomx. Ma rajt taħat ħlif tiegħi. Aċċettabbli li Tony Abela ma jiddikjarax kumpanija li kellu ma' kriminal? M'għandix informazzjoni li għamel. Kumpanija li kellu ma' kriminal? Aċċettabbli li Tony Abela ma jiddikjarax kumpanija ma' kriminal? Aċċettabbli iva jew le? Aċċettabbli għalik li Tony Abela ma jiddikjarax kumpanija ma' kriminali? Kumpanija x'wet, ma nafx inti tajjina. Kellu kumpanija ma' kriminal hemm Indriza Mead, din ma ġietx likwidata. Issa Tony Abela laqqas biss iddikjara fil-Parlament aċċettabbli. Tax nikkummenta fuq affarijiet li ma nafx fuq. Kien il-ġurnal kulħadd li l-ħadd li għadda żvela kif id-deputat Abela ħeba l-fatt li għandu kumpanija li għadha rreġistrata mal-MFSA ma' min weħel 18-il sena ħabs. Biex jiddefendi ruħu d-deputat nazzjonalista Tony Abela għalli din il-kumpanija kellha tkun illikwidata snin ilu. Tony Abela għal dan fi stqarrija mibgħuta mill-Partit Nazzjonalista b'reazzjoni għall konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista l-erba'. Minkejja li Abela għalli talab li l-kumpanija tkun likwidata fl-2006, il-kumpanija għadha reġistrata mal-MFSA sal-lum u minn għada tista' tinnegozja. Dan mhux biss huwa indikat fuq ir-reġistru tal-MFSA, iżda saħansitra kien ikkonfermat fit-tweġiba li batilna kelliema l-istess kumpanija. La darba l-kumpanija għadha teżisti kellha tkun iddikjarata fid-dikjarazzjoni tal-assi.